Grazzi tal-istedina. Thank you, ma kellkomx għalfejn. Fuq l-adba tal-bib ta' barra, wara pranzu mal-mistednin, jasal il-ħin biex jibdew triqithom lura d-dar. Iżda tislima li suppost iddum ftit minuti tispiċċattaw għal is-sigħat. Din id-drawwa lokali waslet lid-direttur Keith Tedesco għall-istorja tal-film Ciao Ciao. F'kummenti ma' TVM News huwa qal li kollox beda b'kumment li għaddietlu martu Olandiża dwar kemm il-Maltin idumu biex jgħidu bonswa. Dawn l-elementi huma vera xi ħaġa li laqas biex inkunu aware tagħhom il-Maltin. Imma verament tinstab fil-identità u l-kultura tagħna. B'5 membri tal-kru u 9 atturi, il-film inġibet f'post wieħed f'9 tiem. Fabrizio Fenek, wieħed mill-produtturi, qal li l-għana ħari huwa l-esportazzjoni. Bħalma aħna nirċievu films u naraw films minn pajjiżi oħra, l-għan tagħna li nuru l-kultura tagħna u films magħmulin bil-lingwa Maltija hemm barra. Minħabba l-limitazzjonijiet fil-budget, Tedesco ħadem b'numru ta' regoli l-iktar importanti l-għażla li l-film jinġibet bl-iswed u abjad. Din saret ukoll konxjament għalilna d-direttur li ħass li l-lingwa Maltija hija kolorita minna u jixtieq li l-udjenza tiffoka iktar fuq id-dialogu. L-atturi jiddeskrivew il-prodott finali bħala mimli emozzjonijiet u realistiku. Mill-bidu sal-aħħar hija kollha emozzjonijiet. Jiġifieri għandek il-kummedja, s-satira, għandek it-tensjoni u r-rabja fl-istess ħin li jekk ikla partikolari tispiċċa minnha, tidra ċaw ċaw persuna u titla'. Naħseb kull aspett hemm element realistiku u naħseb is-skript kollu to be ovvjament rajt is-skript kollu. U tajt verament u ġenwinament għalhekk naħseb laqat daqshekk l-iskript. Il-film huwa kummedja satirika b'elementi drammatiċi, romantiċi u misterjużi. Ciao Ciao se jkun disponibbli fis-swali taċ-ċinemas lokali f'Marzu li ġej.